It-tħejjiet finali għas-sitt edizzjoni tal-Festival Popolari Annwali tal-Kanzunetta Maltija Mużika Mużika li ġie organizzat minn Festivals Malta waslu fl-aħħar tagħhom. Il-preparamenti qed isiru b'ħidma intensiva mit-tim tal-produzzjoni tekniċi l-artisti parteċipi u daw kollha involuti għat-tliet ijiem tal-festival li din is-sena se jsir bejn it-19 u l-21 ta' Marzu fl-MFCC f'Taqali waqt li l-biljetti diġà jinsabu għall-beħ mis-sit uffiċjali www.musicamusica.mt. Waqt li nataw aktar dettalji għall-avveniment f'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru responsabbli mill-Kultura u imboniċi qal li Mużika Mużika mhux biss kompetizzjoni iżda ċelebrazzjoni tal-kanzunetta Maltija u tat-talent lokali, kif ukoll tal-impenn ta' bosta professjonisti li jaħdmu wara l-kwinti. Fl-aħħar snin Mużika Mużika mhux biss ħolqot diski bil-Malti ġodda, manka irrestawrat diski antiki li kienu fix-xifer illi jintesew. Allura dan huwa sforz importanti ħafna biex inkomplu mmexxu l-qudiem dak il-fattur li ġibna flimkien bħala poplu Malti u Awċi. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara sostna li bħasnin ta' qabel kemm l-udjenza fis-sala kif ukoll it-telespettaturi jistgħu jistennew spettaklu ta' livell għoli b'palkuniku orkestra live u artisti mill-aqwa. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus ħabbar li se jerġa' jintuża l-istess format tas-sena li għaddiet b'16 il-kanzunetta finalista għas-serata tal-ħamis u fil-finali tas-sibt. Dan il-Festival Festivals Malta tipprova tagħti lill-kantanti, kompożituri u l-artisti Malti dak il-stage, il-palk li huwa denju għax-xogħol kbir li huma jagħmlu. Jiena nħeġġeġ lil dawk kollha li jixtiequ jattendu fis-sala fejn wieħed ikun qed igawdi u qed iħoss dak l-atmosfera sabiħa li jkun hemm sabiex minn issa nibdew nibbukjaw il-biljetti minn fuq musicamusica.mt. Raymond Buġeja ċermen tal-festival ħabbar li serġa' jiġi introdott il-vot mis-sala. Dan ifisser li fl-ewwel serata l-udjenza se tkun tista' tivvota flimkien mal-ġurija professjonali, waqt li fis-serata finali jerġa' jkun hemm it-televoting miftuħa l-udjenza fis-sala u dik televiżiva bil-voti kollha jingħaddu flimkien biex jiġi deċiż ir-rebbieħ. Tabru wkoll il-preżentaturi għal din is-sena li se jkunu Kid Mikoli, Ira Losko, Jackie Losko u Jamie Cardona. Id-direttur artistiku ta' Mużika Mużika Sur Mast Pola Bela ikkonferma li se terġa' tittella wkoll is-serata tal-klassiċi il-ġimgħa 20 ta' Marzu fejn diversi kantanti veterani jinterpretaw kanzunetti klassiċi u nostalġiċi Maltin.